Il-level ta' alkohol fid-dem ta' entni taljana, il-ġuvni li għallegatament għat il-ċiklist Kliff Mikallef, kien jaqbis il-massimu tal-level li stipulati bil-liġi. Meta kien għet fil-qorti, l-espert forensiku Godwin Sammut sostna li l-kampjun tal-awrina meħud wara l-inċident kien jimmarkat 98 mg ta' alkohol għal kull 100 mg dem. Għal kemm il-limitu u għatamija u mg, kalkulazzjonijiet xientifik juru li fil-ħin tal-incident il-level kien jaqbes il-limitu msemmi, sammut spiega kif i bazzar il-kalkolazzjoniet tijaw fuq il-fat li taljana ammetta li kien xorob madwar tużana zana Fit li tinta l-ulju li għadda għal-ħabta tal fil-ħodu, Clifford Mikallef ħarġ bil-rota fit triq il-kosta f'bahri ċaq biex iħejje jattelli għata l-life cycle li kalla s-sir fil t wara. Meta kena d-dej bil-karotza mill-istess triq, enti tal-li għana tajjar li l-Mikallef. Il-vitma mit ma l-impat, fil-wat li xufir baqa sejjer, il-vettura kienet instabet iżjed tart. Intant, il-kas għandu jkompli jinstema fil-qorti fjannar li ġej.